U għal darboħra il-ħabib tagħna Vini irnexxielu isib ġob. Din id-darba Anġolina Snackbar bir-żebbuġa. Daħletilna order, laħam, rer. Laħam. Rer, ejwa. Asli ma nafx kif ikun rer. Ma ġeġbej. Dinaw, ekka kam ġet sabiħa. Dan rer bid-dem. Ma fex dem dak. Le, ma ħatibni ma għax da, mimlija dem. Li tittamel issa, tuqodaw u taqdi n-nies. Għalli fejn din. Wajja, ma jġaħatta. Għati għandu kid niskola xie QM. Għammenni. Għanaf li għammennis, ma tabtu ma għarax lejli. All right, hey. Vini, dil-pizza table 3 u tifakjax. All right. Table 3. Table 3. Enjoy your meal. Turistico, my Louis. Di l-axħar dizerta li għamilna. Kamitaj. Issa ħuda f'table 17 u tifakjalix. 17. 17. Għajja. U petta, nifakja 17. Malaw tal-linja jibqaw nizlina. 17. 17! Fej sejjer! Mill-lider għal darboħra l-ħabib tagħna Vini reġa' tilef xogħlu. Tkunu tafu b'xi xogħol għajdulu. Ma għaxfajna ta' 17. U jen, għala dobbi ma' 17. Din għafxini, użgur għafxini, ma' tatni ma' għarax.